Brillanti singer. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Raġel ta' 24 sena minn Witilajn u żewġ irġiel ta' 28 sena u 27 sena minn Ħażabbar qegħdin jinżammu arrestati wara argument li seħ aktar kmieni s-sibt filgħodu f'San Ġiljan. Waqt l-arrest tliet pulizija weġġew ħafif. Kienu għal-ħabta tal-4:30 ta' filgħodu meta l-pulizija ġew informati li kien hemm bżonn l-assistenza fi triq Dragunara. Il-pulizija marru immedjatament fuq il-post fejn sabu grupp ta' persuni bi fliexken tal-ħeġiġ f'idejhom. Waqt il-pulizija kienet qed tikkalma s-sitwazzjoni, ir-raġel ta' 24 sena allegatament resaq lejn il-pulizija b'mod aggressiv bil-fliexkun imkisser u għalhekk kien kostret li jintuża it-taser gun. Fl-istess ħin ir-raġel ta' 28 sena aggredixxa pulizija ieħor. Tim mediku tal-assistenza lil persuni involuti ttieħdu l-isptar Mater Dei b'ambulanza għal aktar kura. Aktar tard il-ġuvni ta' 28 sena ġie ċertifikat biċriħi gravi kawża tal-argument li kellu mal-persuni l-oħra filwaqt li ż-żewġ irġiel l-oħra ma weġġawx. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin filwaqt li tliet irġiel mistennija jitresqu l-qorti fil-jiem li ġejjin.